biex nitkellmu dwar it-tibdiliet fl-istatut tal-Parti Laburista magħna fl-istudio l-Avukat Toni Abela, deputat mexxej tal-affarijiet tal-partit. Għadna kif rajna l-Konferenza Ġenerali fej saru mhux biss diskorsi ma' tibdiliet fl-istatut. Dr. Toni Abela, inti mhux biss illum deputat mexxej ma' kif ukoll għandek opinjonijiet dwar it-tibdiliet li saru. Fl-opinjoni tiegħek fil-qosor, x'kienu l-iktar tibdiliet importanti li seħħu? Jien qabel ma nitkellem fuq it-tibdiliet importanti naħseb ngħidu x'kien l-iskop ta' dan it-tibdiliet. Il-ħtieġa ta' tibdiliet fl-istatut tal-Partit Laburista kienet ilha tinħass. Snin, illa snin tinħass bifhom tiegħi. Provjament wara l-elezzjonijiet xi ħaġa fil-ġenetika tal-parti bdiet tiċċaqlaq mill-ewwel. Fil-fatt il-kontestanti kollha kienet jipproponi tibdil sostanzjali fl-istatut. Kuk kellek tajli daw it-tibdiliet fejdi waslu, sempliċi nipprova kemm jista' jkun issimplifika. Statuti huma daqsxejn pedantiċi kultant. Fil-qosor, fil-qosor. Ta' qisu kellek x'għażet karrozza li kien tqil mhux qed jirrispondi għażminijiet. Ħassejna li għandna nagħmlu emendi li jkunu profondi f'dan l-istatut biex dan il-partit ikun aktar ħafif, jeħles minn ħafna proviżjonijiet tal-istatut l-antik li kienu pedantiċi biex fi żminijiet fejn l-affarijiet jinbidlu mill-lejl għan-nar u ħafna drabi jkollhom bżonn tal-interventi ta' malajr ma tebqax aktar issib ostakli ta' proċeduri statutarji. Ħansemmi żewġ affarijiet li jinbidlu tneħħu kompletament. Kien hemm l-emenda biex titneħħa il-bord tad-disċiplina, ironikament xi ħaġa li fi żmien fil-passat inti kontwiet minn dawk li ġġieled biex ikun hemm bord tad-disċiplina u l-Brigata Laburista. Fil-qosor ħafna, Dr. Abela, għal fejn tneħħu daw? Dawna tneħħew għaż żmienhom għamluh bħal kollox. Da tinsiex f'kull partit jiġri hekk. Ġi partit pereżempju partit politiku m'għandux ikun hemm xi forma ta' disċiplina. Eh, ma jkun hemm. Id-disċiplina llum hekk inti tara l-istatut il-ġdid. Sa tkun qiegħda fl-istrutturi tal-partit, prinċipalment l-amministrazzjoni u l-eżekuttiv tal-partit, ovvjament se jkun wkoll kodiċi ta' etika, flok aħna nagħmlu orti kif kienet qed jiġri, għax il-bord ta' viġilanza trasferixxa lilu nnifsu fi speċi ta' orti, issa llum hemm mezz kif ikun aktar maġġel dak li jkun jieħu deċiżjoni ta' malajr minn ħafna pubbliċità. Il-Brigata Laburista, il-Brigata Laburista inti bdejt u qed ċerti affarijiet għamlu żmienhom ridu jinbidlu. Ma effettivament Brigata Laburista il-Konferenza Ġenerali iddeċidiet għamiltu żmienkom issa sirtu xi ħaġa tal-passat, mhux hekk? Il-Brigata Laburista għamlet 50 sena, dik twildet f'ċirkostanzi forsi inti tiftakar fis-sittinijiet taqra żgur fuq dan il-punt u allura kienet frotta dak iż-żminijiet. Illum il-Brigata Laburista bħala funzjonijiet tagħha siqgħu taħt il-fondazzjoni qed issejjaħ Fondazzjoni Ideat. Ħati uħsib dawk l-attivitijiet ta' tfal li jkunu inqas ta' natura partiġjana, anzi niddejqu ngħidu niddu politiġizzaw l-itfal, li jkun hemm il-ferra ta' edukazzjoni għat-tfal. Insemmejt Fondazzjoni Ideat. Se ssir jew se tiġi kreata Fondazzjoni Ideat. Minn flok Segretarju dekottiv. Minn flok, il-Fondazzjoni Giuseppe Mercer u l-Fondazzjoni Michel Anton Vassalli. Le, mhux minn flok hemm biss. Minn flok dawk iż-żewġ fondazzjonijiet u segretarju edukattiv bħala kariga se jispiċċa. Il-Fondazzjoni Giuseppe Mercer, il-Fondazzjoni Michel Anton Vassalli mhux se jibqgħu jeżistu. Għalfejn meta taraf kull pajjiż politiku fejn hemm il-Demokristjani jkun hemm pereżempju l-Adenauer, jew inkella l-Friedrich Heber Stiftung, jew inkella Attaljani jkun hemm skont il-partit politiku. Għalfejn tneħħu daw l-ikoni mill-isem tal-fondazzjoni? Mhux importanti kif sejħ, huma importanti l-funzjoni tagħhom is-sejħ. Daw sejqgħu taħt speċi ta' direttorati taħt il-fondazzjoni, ir-rwol tagħhom se jkunu dak li dejjem kienu qabel, però aħna rridu nikkonsolidaw daw it-tip ta' attivitajiet. Meta saru tibdiliet, wieħed jisu għandu sensazzjoni hemm ċertu tibdiliet li huma ta' ħanidu hekk profondi. Bħal pereżempju il-Kwissjoni tal-Kungress. Imma kien hemm affarijiet oħra li huma kosmetiċi, imma forsi għandhom rilevanza iktar importanti.
it-torċa mill-emblema, il-kwistjoni wkoll tal-isem tal-partit. Dawn huma kosmetiċi jew hemm xi ħaġa ktar profonda fih? Kosmetiċi, hekk tipprova tipproġettom l-istampa. Pereżempju għandhom il-Partit Nazzjonalista. Fl-aħħar tas-sebgħinijiet minn 80-ijiet beda jsejħ li nisu Partit Demokratiku Kristjan. Demokristjani. Qatt ma kienet ħa xi ħadd jobsor li qabel is-76 il-Partit Nazzjonalista jibda jsejħ li nisu b'dan il-mod. Hemm messaġġ li l-partit dak il-partit kien qiegħed. U l-emblema għalfej l-emblema. X'inhu il-problema? X'inhu il-problema dwar l-emblema antika? L-emblema antika sempliċement qed naġġornaw ma' żminijiet. Grafikament aħna jidhru nagħna ma kien jiċċada tirrifletti żminijiet tal-lum, u llum l-emblema ħa tibqa' bit-torċa fuq sfond. Se jkollna rom fl-ħamra jiġifieri taħseb jew warda ħamra. Torċa fuq sfond ta' bandiera Maltija. Però bixra aktar modern. X'taħseb li se jkollna xi warda ħamra jew xi qrof l-ħamra? Mela ma tismaniex, ġej għatlek, għatlek ħan nagħmlu t-torċa fuq sfond ta' bandiera Maltija, però bixra moderna. Mela biex tismani ftit, il-Kungress Nazzjonali se jiftaħ ftit il-bibien biex jidħol kulħadd il-membri kollha, il-membri kollha, biex jażlu ovvjament l-iktar rappreżentanti importanti. Mhux il-membri kollha kollha, ġifieri. Spjegali ftit. Il-Kungress se jkollu l-funzjoni ta' żewġ attivitajiet partikolari. Waħda jista' jkun hemm pjan ta' konsultazzjoni mal-Kungress. U l-oħra l-għażla tal-mexxej meta jkun hemm aktar minn mexxej. U fl-għażla tal-mexxej min se jkun involut? Ħajkun hemm id-delegati u se jkun hemm ukoll dawk il-membri tal-partit li ilhom minn 5 snin aktar minn 5 snin membri, ovvjament. Effettivament. Kieku l-labta ta' delegat ta' effettivament, kemm se jkun hemm nies li jistgħu jagħżlu l-mexxej tal-partit tal-partit. Statistikament ma jistax. Ma ejja ngħidu għall-għal. Għandek ara, għandek 10,000, 15,000. Jista' jkollok partecipazzjoni daqshekk. U taħseb li dinja di tista' tkun iktar ħelti li kieku tiġi jiġri hekk ġifier il-partit? Per eżempju, propju Franza għadhom kemm ivvutaw fuq il-137,000 membru tal-Partit Soċjalista Franċiż. Għandhom is-sistema fejn il-membri jivvutaw. L-Ingilterra wkoll għandhom taħlita simili fejn tista' teleġġi lil mexxej b'dan il-mod. Kien hemm diskussjoni wkoll sa ftit xhur ilu dwar jekk il-membri għandhom xi pparteċipaw f'dan diskussjonijiet. Tkellimniha, kien hemm workshops, in-nies qablu magħha, anzi ma kien hemmx dik ir-reżistenza ngħid li nisma' aħna l-Konferenza Ġenerali u aħna biss irdu niċċiedu. Ma kien hemmx reżistenza. Fil-fatt il-Konferenza Ġenerali aċċettat dat-tibdiliet, aċċettatu minn ħafna. Hija interessanti l-fatt jew ironika li xi ħaġa bħal din rieda Giorgia Bela qabel l-elezzjoni tal-mexxej u issa ddaħlet issa wara. Però il-problema li kien hemm meta kien hemm il-proposta ta' Giorgia Bela kienet il-regola tal-logħba dakinhar daw kienu. Ma tistax taqbad iċċaqlaq il-lasti. Fost il-proposti l-oħra kien hemm il-kwistjoni tal-kelma soċjalist demokratiku u soċjal demokratiku. U kien hemm l-argument ta' Karmel Subbonnici li kien l-ex mexxej u l-ex prim ministru li għandha tibqa' il-kelma soċjalist demokratiku. Inti tgħid li what's in a name, imma hemm differenza kbira. Hemm differenza kbira. Aħna soċjalisti ma' soċjalisti Ewropej. Is-soċjalisti Ewropej, jiġifieri l-grupp huwa qawwi anke fi ħdan il-Parlament Ewropej. Min ti taqbel kieku ngħidlek li forsi għall-votant moderat, għall-votant li l-Partit Laburista għandu bżonn biex jirbaħ l-elezzjoni, il-kelma soċjal-demokratiku iktar tinstema sabiħa mill-soċjalist demokratiku? Ma sfortunatament hawnhekk qegħdin fil-kamp politiku mhux fil-kamp tal-mużika jafhem x'in ngħidlek. Aħna soċjalisti Ewropej, bħal ħafna partiti soċjalisti Ewropej oħrajn li għamlu mill-Ewropa dik li seħu Ewropa Soċjali, fil-fatt kuk ma tkunx il-preżenza ta' soċjalisti Ewropej. Ħafna mill-liġijiet soċjali tal-Unjoni Ewropea, ċertament se jsibu diffikultà biex jgħaddu mill-istrutturi tal-Unjoni. La darba tkellem fuq il-mużika u fadlina l-aħħar 40 sekonda nistaqsik, ma taħsibx li għat-tip ta' mużika li se tdoqqu li se terpilkom l-elezzjoni u mhux biss il-kliem li hemm fil-mużika? Jiena konvintissimu li bl-istatut kif nu riformat, bl-idejat li tiġa qegħdin aħna nipproponi anke fuq livell ta' diskussjoni politika, il-Partit Laburista elezzjoni ħan jirbaħ. Dr. Tonio Bela, nirgħaxek tal-ġejt reporter. Grazie.